Aktar kmieni din il-ġimgħa waqt il-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi l-eks Kap Ezekuttiv tal-Enemalta David Spiteri Gingell ikkundanna lill-eks ministru Tonio Fenech kull mod li bih żamm l-Enemalta lura milli ddaħħal prattiċi ta' trasparenza u governanza ġusta. Spiteri Gingell qal li meta laħaq Kap Ezekuttiv f'Lulju tas-sena 2007 sab l-Enemalta f'qagħda mitluqa, żarmata u mingħajr strateġija. Meta mort lura l-Enemalta ħadd il-ġob ta' CEO, kon naf li l-affarijiet fl-Enemalta tisma' u taqra, titkellem ma' nies mhumiex feliċi, però qatt ma stennejt in-neglect fil-qafas dak li nsejjaħlu jiena soft management infrastructure li sirt. Fost l-oħrajn waqt l-istess kumitat, Spiteri Gingell qal li kien ġie appuntat mill-Ministru Ostingat biex jiġi bidla fl-Enemalta, iżda kontinwament kien jiġi mfixxkel minħabba nuqqas ta' fondi provduti mill-Ministeru tal-Finanzi. L-eks Kap Ezekuttiv tal-Enemalta jgħid li minkejja li ġibet l-attenzjoni diversi drabi dwar is-sitwazzjoni inkwetanti tal-korporazzjoni baqa' qatt ma sar xejn. Wara d-dikjarazzjoni ċari ta' Spiteri Gingell, issa l-eks ministru tal-finanzi Tonio Fenech qed jiġġustifika l-pożizzjoni li kien ħa fil-konfront tal-Enemalta billi qed jakkuża lill-istess Spiteri Gingell li kien jagħmel talbiet finanzjarji eżaġerati u għalhekk huwa ma kienx japprovhom. Tonio Fenech attribwixxa r-rabja ta' Spiteri Gingell għal fatt li huwa ma kienx japprova xi ftehim kollettiv li Spiteri Gingell kien innegozja mal-General Workers Union għall-ħaddiema tal-Enemalta. Iżda minkejja l-attentat ta' difiża li ħareġ bih Tonio Fenech quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi ħareġ biċ-ċar mixjieda ta' Spiteri Gingell li kien l-istess eks-Ministru Tonio Fenech li żamm l-Enemalta lura mit-trasparenza bl-impożizzjonijiet tiegħu. Dis-sitwazzjoni waslet biex fid-9 ta' Frar tas-sena 2008 Spiteri Gingell tefa' r-riżenja tiegħu. Rispondi l-Ministru tal-Finanzi għal jiena ma jinteressanix il-Ministru tal-Finanzi jien niddeċidi. Rispondejtu lura, kellu għandek kull dritt, però jiena laqqas għandi kull dritt li b'rispett kollu ma naċċettax dak li tajt. Jien il-Kap Ezekuttiv, nipprova niftilkom għajnejja, tidux tismgħu minni fair enough għandek kull dritt ma tismax minni, però tippretendix li jiena nkun accountable għal deċiżjonijiet li qed tieħu inti. U mhux qed jieħodhom il-Kap Ezekuttiv. ċempilt il-Ministru, għatlu hekk u hekk, għatlu jiena b'rispett kollu nistax bajt ħina, jien minn hawn nitlaq u tlaqt il-barra. Spiteri Gingell sostna li kieku Tonio Fenech sema milli kien jgħidlu dak iż-żmien. Illum mhux qed nitkellmu dwar in-nuqqas ta' trasparenza fl-Enemalta u x-xiri taż-żejt li identifika b'tant enfasi l-Awditur Ġenerali.